Il-Partit Nazzjonalista kompla jieħu aktar pass importanti sabiex jisaħħaħ il-ħidma tiegħu fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Ħidma li qed tiġġedded permezz tar-responsabbiltajiet li ngħataw mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg permezz tar-reshuffle li ħabbar matul il-jum tas-Sibt. Fit-tmiem il-laqgħat individwali li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Gregg esprima l-importanza u l-ħsieb li kien hemm wara dan it-tibdil. Bernard Gregg kien qed jgħaddi dawn il-kummenti meta indirizza l-midja barra d-Dar Ċentrali flimkien ma' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Kien pass importanti li f'dan il-pajjiż ikonna it-tieni li Partit Nazzjonalista li huwa partit ewlieni f'dan il-pajjiż, partit importanti li jkompli jsaħħaħ il-ħidma tiegħu li nara li kulħadd allura jirrispondi għal bżonnijiet li għandna f'dan il-pajjiż u jiena fiduċjuż illi flimkien il-koll grupp parlamentari allura issa anka funzjonijiet imġedda nkunu nistgħu nagħtu aktar li dan il-pajjiż u mhux biss kif diġà qed nkunu oppożizzjoni għaliex dik hija t-tieni funzjoni tagħna preżenti imma nkunu il-gvern alternattiv li dan il-pajjiż għandu bżonn. Ir-reshuffle li tħabbar is-Sibt huwa prassi li ssir wara li l-Gvern ikun ħabbar reshuffle tal-Ministri. Dan blan li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista tibqa' tissaħħaħ sabiex il-partit ikun il-Gvern alternattiv u partit effettiv b'viżjoni ta' eċċellenza għal pajjiżna. Din il-bidla tirrifletti t-tibdiliet li saru fil-jiem li għaddew fil-kabinett ta' Bela blan li l-vuċi tal-poplu tasal bl-aħjar mod fl-ogħla istituzzjonijiet ta' pajjiżna.